Liġijiet ġodda tal-farmaceutika fl-Unjoni Ewropea li ġew approvati t-tnejn se jtejbu l-aċċess għal mediċini f'pajjiżna. Dan grazzi għal pressjoni qawwija li saret mill-Gvern Malti u l-Prim Ministru Roberta Bella nnifsu fl-aħħar snin fl-ogħla istituzzjonijiet Ewropej. Din il-ħidma fi Brussell dwar l-importanza ta' trasparenza fil-prezzijiet tal-mediċini biex ikun żgurat aċċess ġust u sostenibbli għal pazjenti Ewropej ilu jsir minn Malta sa mill-2017. Dak iż-żmien permezz għal-eks deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern. Ħidma simili mill-Gvern Laburista kkargat iżjed mindu faqqet il-pandemija tal-COVID-19 fl-2020. Issa t-tibdil Ewropew se jagħmel l-aċċess għal mediċini aktar faċli fl-Istati membri, partikolarment dawk żgħar u maqtwajn mill-art prinċipali bħal pajjiżna. Fl-istess waqt, inħoloq kodiċi diġitali dwar l-informazzjoni mediċinali li se jellimina l-ostakli tal-lingwa li kienu jillimitaw l-għażliet ta' Malta. Kumpaniji farmaceutiċi issa se jkunu obbligati jipprovdu l-prodotti tagħhom anke l-iswieq iż-żgħar u fin-nuqqas ta' dan jistgħu jiffaċċjaw penalitajiet. Malta spiss kienet l-aħħar waħda li tikkwalifika għal mediċini ġodda, speċjalment fejn jidħol mart rari u l-kanċer, waqt li xi wħud kienu saħansitra jaslu f'Malta snin wara pajjiżi oħra.